Fil-jiem li ġejjin, Projects Malta se tibda bid-diskussjonijiet tagħha mal-konsorzju SD Holdings Limited. Dan wara li l-proposta tagħha l-iżvilupp tas-sit li llum jilqa' fih l-Istitut tal-Istudji Turistiċi f'San Ġiljan laħqet il-kriterji kollha tal-evalwazzjoni fis-sejħa l-offerti. Dan tħabbar fis-stqarrija ta' Projects Malta fejn intqal il-Kumitat Evalwazzjoni qarbel sew il-proposta li rċieva u ra li din tilħaq il-kriterji stabiliti skont is-sejħa għad-disinn, għall-bini u għat-tmexxija tal-proġett. Proġett li se jara l-iżvilupp ta' ċentru turistiku li jinkludi lukanda f'livell ta' 5 tilel jew aktar. Dan il-konsorzju huwa magħmul minn SD Holdings Limited, Seabank Hotel and Catering Limited u Seaport Franchising Limited. Il-proġett irid jinkludi faċilitajiet ta' divertiment u rikreazzjoni, numru ta' units residenzjali u kif ukoll ħwienet tal-ikel u dawk kummerċjali. Dan bilan li l-istess ħwienet jirriflettu t-tip ta' klijentela li wieħed jistenna f'lukanda lussuża. L-opportunità għal dan il-proġett inħolqot wara li fil-budget għal din is-sena il-Gvern ħabbar li se jkun qed jinbena Istitut tal-Istudji Turistiċi ġdid fi Smart City u dan b'investiment ta' xejn inqas minn 50 miljun euro.